Is-Sibt filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta saret il-quddiesa tal-ordinazzjoni presbiterali ta' 4 saċerdoti ġodda. Din il-quddiesa kienet immexxija mill-Arċisqof Charles J. Scicluna kif ukoll mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. L-4 djakni li ġew ordnati saċerdoti huma Peter Ellul mill-parroċċa ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta, Jean Gove mill-parroċċa ta' Marija Mtella Sema il-Mosta, Ertin Ray Muscat mill-parroċċa ta' Santa Luċija l-Imtarfa u Matthew Pulis mill-parroċċa tal-Familja Mqazza l-Iklin. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna feraħ lil dawn is-saċerdoti ġodda fl-waqt li tom parri sabiex ikunu saċerdoti ħerqana, qaddisa u leali. Ħeġġiġhom biex jitolbu ħalli permezz tagħhom il-mulej iqanqal vokazzjonijiet ġodda għas-saċerdozju. Għatu ħajjitkom biex il-ferħ tagħkom fil-mulej ma jonqos. Tibżawx mit-taħbit u t-tajjir, sostna l-Arċisqof, u ħeġġiġhom biex ma jaqtaw qatt mit-talb u l-ubbidjenza tagħhom għandha tkun sinċira u s-safa tagħhom ikun umli u l-għana tagħhom ikun biss il-mulej. Fittxu l-mulej fil-fqir u l-batut, ħobbuh fil-proxmu, aqduh fl-aħwa, faħruh fil-ħolqien, għatuh il-glorja bħajjitkom u bil-fedelta tagħkom, temm jgħid l-Arċisqof Charles Scicluna.